Importanti inħarsu li affarijiet li jkunu BPA free, il-BPA u dawn l-affarijiet Il-BPA, eżatt. jistgħu jitlu fl-ikel u fl-ilma u jikkawżaw ħsara fejn tidħol is-saħħa hu. Inti dejjem tittażel lunchbox li toqgħod mal-ikel ma' tip ta' ikel u l-kwantità ta' ikel li ħa tagħti. Naħseb dik hija l-iktar importanti. Veru. The easiest way li tkun li tagħti affarijiet li fihom is-sustanzi hija li noqogħdu kemm jista' jkun il-bogħod li affarijiet li jkunu proċessati. Jekk aħna naqbdu l-5 food groups sewwa mela carbohydrates, proteins, fruit, vegetables u dairy u nagħmlu xi ħaġa minn kull section, minn kull food group, ikollna lunch bilanċjat. Tfal nagħlmuhom to eat the rainbow li iktar ma ndaħlu kuluri, mhux ġas biex jidher sabiħ il-lunch, Qed varja l-vitamini. fin-natura qed varja l-vitamin.